Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Għarajt, Mirko? Kif xindriti? Inti kont Franġiskanik bħal San Franġisk. Reħet insaqs f'dajna, ma nafx. Ja, midneb dejjem kont. Sinjal ta' welcome to the club. Welcome to the club. Grazzi, Father Colin, tal-għajt l-istedina tiegħi. Grazzi sajen tal-di l-opportunità li tajtni. Studenta għassisin, ma għatmaġi, inti bissa ċettajt. Għalek nirringrazzjak ħafna. Jien, il-podcast tiegħi titratta ħafna il-UFOs, l-alieni, il-paranormal, bħalma taf. U isni pala alieni, jew pala UFOs. Waħda saqsietni u kont batlek. Jekk kun hemm xi ħadd jara UFO u tmur issaqsi qassis li tkun rat UFO jkollha l-video, dix tagħmel? X'inhi l-opinjoni tal-qassis fuqha? Mhux saqsi wieħed xjenzjat jekk dak il-video li qed tara huwiex veru le, għax sa fejna fin hemm ħafna teoriji fuq UFOs da, imma qatt ma ġie pruvat illi xi ħadd ġie f'komunikazzjoni ma' UFO. Ħlief fil-film ta' E.T. u ħafna minn daw. U veru jaġbuni, imma bħala fiction hekk. Jiena nemmen ukoll ta' ġifieri ma nemminx illi dawk id-dinjiet kollha li naraw fil-kosmos. Dawk l-istilel kollha huma kollha vojti. Jien nemmen l-evoluzzjoni tal-bniedem għadha fil-bidu. U iktar ma jgħaddi żmien għad immorru f'dawn l-istilel u il-kosmos ġie magħmul għall-bniedem. Issa jekk hemmx tip ta' ħajja umana kif nafu llum ma nafx. Ġifieri ma teskludix il-possibilità li hemm ħajja oħra x'imkien. Ma neskludi xejn, ix-xjenza ma teskludi xejn. Il-ħaġa li, eżempju, bħalissa l-Amerika toħroġ ħafna informazzjoni fuq il-UFOs u hekk. U hemm korrelazzjoni fejn daw jidru fil-Middle East fejn jkun hemm konflitti u postijiet li jisu għandhom interess huma bħal armamenti u affarijiet oħra. Issa l-ħaġa li hemm min qed jassoċjahom dal-aħħar id-deritt bibliċi ma daw id-deritt tal-UFOs. Teskludijanti u Jien ma neskludi xejn, ma you have to prove it. Kull bniedem għandu dritt għall-opinjoni tiegħu, kull bniedem għandu dritt għall-pożizzjoni tiegħu, però li jkun kapaċi jippruva. Għax hekk inħoss, għax hekk nimmaġina, għandek kull dritt imma. F'ta' Eżikiel jgħidlek rota ġo rota. U n-NASA nixxilhom jagħmluha di. Hemm pejtin tan-NASA, rota ġo rota timxi. Ġifieri dak kif iddeskriva dak iż-żmien dit-teknoloġija u llum il-ġurnata rnexxinna nagħmluha minn fuq dak li ddeskriva Eżikiel. L-iskrittura mhix ktieb xjentifiku u mhix ktieb storiku sa ċertu punt almenu, imma huwa ktieb biex iwassal messaġġ reliġjuż. Il-kittib tal-iskrittura ħanna ngħidu Alla huwa l-awtur tal-kelma tiegħu. X'meta qed naqra l-Bibja 72 ktieb skont ir-reliġjon Kattolika, hemm l-Antik Testament u l-Ġdid Testament. Il-kelma tal-Alla, l-iskrittura, aħna nitalmu
li l-awtur tal-iskrittura ta' dawn 72 ktib u Alla. Però Alla għamel użu minn bnedmin biex jikdbu u dawn ħadu il-ħrejjef kollha ta' żmienhom, l-istejjer li semaw ta' żmienhom, il-leġendi u li kien hemm. U għażlu lilhom biex iwasslu messaġġ. U messaġġ reliġjuż mhuwiex xjentifiku jew matematiku, imma biex iwasslu messaġġ reliġjuż. Per eżempju, l-ewwel 5 kodba tal-Bibja, il-Pentatewku jgħidulhom, dak mimli bistejjer u ħrejjef li nsibuhom f'ħafna kulturi ta' dak iż-żminijiet. Fil-Mesopotamja. Per eżempju, Adam u Eva, jina ma nemmenx li Adam u Eva kienu persuna waħda raġel u mara, għax ma tistax anka loġika kif il-bnedmin kollha ġew minn daw il-koppja li daw kellhom incest bejnietom, kienu kollhom rapport sesswali bejn il-ġenituri u liedhom, bejn Adam u liedhom, żewġ subien li kellhom, ma naħsibx li hekk. Imma il-messaġġ tal-Bibja hu li kollox ġie maħluq minn Alla, anki l-bniedem. Allura ma tistax inti tieħu biċċa mill-istorja jew biċċa mill-ħrafa u tgħidha x'hekk jgħid Alla. Daw iktar qudiem forsi meta nitkellmu dwar ċerti nies kif jikkundannaw l-omosessuali, pereżempju, u jikwotaw il-San Pawl, il-kultura ta' dak iż-żmien, imma ma tistax toħroġ sentenza barra mill-kontest li fija nkidbet u f'dik l-istorja li il-kittieb rrid iwassal. Dak kitibax hemmhekk kien burdell dak iż-żmien. U kitibha l-Korinti. U x'hekk. Dik il-biċċa l-parti fejn jgħid li fuq l-omosessualità waqas fuq l-omosessualità li raġel jorqod ma' raġel kienet għandekun u ġiet interpretata. Sa fejna fina fil-letteratura Griega the highest form of love kienet bejn nies tal-istess sess. Ejju. Fil-mentalità Griega pagana kienu jqisu l-omosessualità bħala l-iktar forma sabiħa ta' sessualità. Baqgħet sejra fir-Rumani wkoll. Imma mbagħad meta ġie Ġesu beda jispjega iżjed id-dinjità tal-persuna fejn allura kienu jaċċettaw l-iskjavitu. Kienu jaċċettaw li l-bniedem tista' tużah u tarmih. Meta Ġesu qalu kull ma tagħmel lill-oħrajn tkun qed tagħmlu miegħek stess. Ma tistax inti tuża persuna sessualment u tarmiha. Jekk inti rajt il-films ta' Pasolini, terribli meta jġib l-istorja tal-Imperu Roman kif ġiet degradata, kif film li għallak. Imma huwa reali kif kien jagħmlu orgies u jaqbdu nisa tqal, jaqsmulhom l-istonku, joħroġulhom il-baby, hekk biex jieħdu gost u jixorbu u jaqalaw u jirremettu u jaħsbu li qed jagħtu gost lill-tfolos tagħhom. Infhem l-istorja se tirrepeti ruħha llum il-ġurnata, jekk toqgħod ma naħsibx li jsir hekk ta'. Ma jsiru atroċitajiet żgur. M'hemmx dubju li Gwerer. jekk naraw x'qed jiġri f'Gaza bħalissa fejn għandek iżjed minn 30,000. Il-maġġoranza minnhom nisa u tfal. Kemm sptarijiet qed jiġu attakkati, kemm knejjes qed jiġu attakkati, kemm moskee qed jiġu attakkati. U daw jgħidu l-iktar armata righteous li għaw fid-dinja. Imma il-ħnizrijiet li qed isiru huwa inkredibbli. Nispera li il-qorti tad-dinja li Iżrael għall-ewwel darba ġimtella qudiema
nispera li tiddeċidi. Diġà qalet li hemm każijiet biżżejjed ta' ġenoċidju. U ġenoċidju hija li inti tnaddaf pajjiż biex tokkupah. U għad dawn il-ġlied kollha li qed isiru. L-Israeli settlers li huma illegali anki skont liġi ta' kull pajjiż qed jieħdu kollu jieħdu l-artijiet u joqtlu l-Palestinjani, joħdulhom l-annimali, joqtluhomlhom. Daħħat maridhom u ħaduhom huma l-Palestinjani. U issa l-istorja nbidlet mill-Ġermaniżi ġew huma issa jagħmlu l-istess isom tibqa' ta' ħaġa. Li nara diffiċli tifhem li dan poplu illi kien imkeċċi minn kull imkien. Illi Hitler kien waħħal fihom kull ħażen li kien hemm il-Ġermanja dak iż-żmien. U dewqt jagħmlu l-istess lill-poplu Palestinjan. U Netanyahu għamilha ċara illi huwa ma jaqbilx li jkun hemm two-state solution, imma irrid ineħħihom u ippreżenta mappa tal-Middle East mingħajr Gaza, mingħajr il-poplu Palestinjan. U da hija l-policy tiegħu. Fl-aħħar għax Biden għandu l-elezzjonijiet issa, beda jduru qabel tara l-BBC, il-medja tal-West, kollha favur Izrael jew jgħattu l-uniku television ċar li qed jilħaq lilna tal-West x'qed jiġri f'Gaza huwa l-Al-Ġażira. Al-Ġażira hija l-uniku stazzjon li qed jagħti għalmenu l-picture ta' dak li qed jiġri. Il-BBC li jiena personalment insa bħala the best tara l-ġurnalisti tal-BBC laqqas biss huma kapaċi jaffrontaw il-gideb li l-IDF l-armata Izraeljani qed jgħidu, immaġina da. Daħlu f'underground tunnels. U Amanpour ta' CNN għamlet intervista ma' ex-president Izraeljan Barak u għal aħna nafu bihom daw it-tunnels. Aħna bnejnihom dawk. Għamluhom u aħna bnejnihom. Ġieri daw bdew jgħidu li huma għamluhom apposta huma ċentru tal-Ħamas mentri mu veru xejn. Di funny thingi illi darba minnhom ġabu f'wieħed minn daw it-tunnels ġabu pjanta. U għal din hija il-xedjul tal-terroristi tal-Ħamas li jiltaqgħu hawnhekk. U kienet miktuba bl-Arbi. Imma nafx l-Arbi. Imma u storbju daw għax sabu il-roster ta' daw. U battaf x'kienet? Kienet kalendarju. Jannar, frar, marzu, april, il-ħadd it-3. Tajbe, propju il-gideb jinnemmen il-dizastru fil-gwerra barra in-nies innoċenti. F'dal-każ nisa u tfal, l-ewwel casualty tal-gwerra hija l-verità. Hemm ħaġa li eżempju jagħmlu żmien ma jattakkawx il-Ħamas. Għax ma rridu ngħidu kollox il-Ħamas m'għamlu sewwa attakkaw qatlu l-Iżrael. Issa hemm ħaġa li huma mill-lider meta jispiċċawlhom l-munizzjoni u l-flus jidħlu joqogħdu kwieti hekk jagħmlu tul ta' żmien u mbagħad jerġgħu. Huma mill-lider kienu jafu l-Iżrael li ħajattakkaw. Ma ħasbu li mhumiex kapaċi. Le, imma kien hemm rapporti illi ħajsir dak l-attak, jekk hemm Secret Service organizzat għal min għandu l-fama, hija l-Mossad, huwa il-Secret Service Izraeljan. U l-ironija hi li Mossad kien bedija wieħed nazzist xortinu. Eżatt, imġi dana hija kwistjoni ta' poter, rispettivament. U il-reliġjon, il-politika, l-ideoloġija hija servizz tal-poter. U meta naqra fuq dawn l-istejjer, ovvjament,
Izrael huwa wieħed illum wieħed mill-iktar pajjiżi armati li hemm fl-Amerika li hemm fiż-żona. L-uniku pajjiż li għandu l-armi nukleari kien wieħed mill-Iżrael stess li kixifhom dan qabduh, arrestawh, tifgħuh il-ħabs u ma jistax joħroġ minn Iżrael, ma jistax jagħmel intervisti. Imma għal-ċalutant għana jiena bħala xjenzjat kont wieħed minn dawk li ħadimna biex l-Iżrael ikollu bomba nukleari. Mhux waħda biss għandhom ħafna bombi nukleari. U min jaf x'għandhom iżjed u dak la jindhom efhem il-Palestina din the underdogs jisom bħala armamenti u m'għandhomx armamenti. Palissa il-Ħamas insomma il-Palestina. Palissa qed iddur kontra Netanyahu għax hemm fl-elezzjonijiet li ġejja bejn Biden u Donald Trump l-tnejn huma anzjani. Mhux hekk. Dan huwa the best li l-Amerika tista' toffri, però hemm grupp ta' demokratiċi għax mill-istati kollha jirbaħ l-elezzjoni presidenzjali minn 4-5 stati li huma jistgħu jdawru ir-riżultat favur Trump jew kontra Trump, jew favur Biden jew kontra Biden. U hemm grupp sew ta' demokratiċi li tant allaw jaraw nies imutu. Hemm iżjed minn 33,000 sissa li Izrael qatel u ma nafux għax dana meta inti tattakka bl-ajruplan titfal iktar bombi b'saħħithom li hemm għandhom fl-arsenali tagħhom. Grupp ta' demokratiċi ħarġu non-committed li jivvotaw il-Biden. Allora dana qed jitlef il-voti u issa qed jara illi se jagħmel. Meta inti għandek daw l-istati li determinaw min se jerbaħ jew le. Għax hemm ċerti stati li huma favur Trump u ċerti stati li huma favur Biden. Imma hemm 5-6 stati li huma jilabuha. Jekk daw il-voti imorru fuq naħa oħra jiddeterminaw l-elezzjonijiet min jerbaħhom. U disgrazzjatament issa meta Biden induna li hemm ċans li jitlef l-elezzjoni u jirbaħ Trump u qed jgħid xagħti Trump għali meta nitla' neħles il-daw kollha li organizzajna biex jattakkaw il-kapitali ta' Washington. Ħaneħlishom kollha. U issa għandu xi 460 miljun dollaru xi jħallas u m'għandux biex jħallashom. Ma daħt juża kampanja bħal m'għamel Berlusconi l-Italja fejn iktar ma kellu kawżi l-qorti iktar in-nies jivvotawlu. Imma għalkemm kien miġnun meta kien hawn ma kienx. Jiena nikkalkula li dawn ix-xhur li ġejjin l-Amerika iddur kontra Netanyahu u diġà bdew kampanja minn issa li jgħidu li Netanyahu għandu jitneħħa. Meta kien hawn ma kienx hawn gwerer, meta kien hawn Trump. Eżatt, u nkollu jgħid hekk. Jgħid fi żmieni ma kienx hemm gwerer. Għalkemm hu miġnun f'żamm naqa' stabilta. Tipo, kull fejn ikun hemm xi ħaġa li jistgħu jipprofittaw l-Amerikani u stejshom bum, żejt. Jien naf deb, issibhom hemmhekk, stja. Ġifieri li naħseb jiena. Il-reġimi kollha tas-South America kienu kollha influenzati mis-CIA Amerikana u r-reġimi kollha kienu jinbidlu skont il-politika Amerikana. Bħal Kuba u hekk, Kuba rridu jeħilsu ma nexxilhomx imma l-pajjiżi l-oħra kienu nexxilhom. Kuba tfakkarni f'Kuba, niftakar Che Guevara illi huwa Aiken kien tabib ġi daħalla il-karriera ta' tabib biex sar jiġġieled il-terrorizmu, il-ġenoċidju li kienu qed isir fl-Amerika Latina kollha
u sar simbolu ta' rivoluzzjoni. Ma kif jgħid il-kollega tiegħi Mirko biex issolvi problema m'hemmx għalfejn taqbad machine gun. Eżempju jkollok dubbina ġo kamra taqbad machine gun tispara l-kamra kollha biex tipprova tolqod id-dubbina. Intelligenti da Mirko. Imma il professur da. Il-kollega. Kollega tiegħek. Dak li għandu xelu krukat ċek. Issa fimtek. Ġifieri bi-problema tistax issolvi l-istess dan. Imma inti meta għandek iż-żejt, meta għandek materja prima li tista' tagħmel provi. Il-kolonializmu sar għaskapitu tal-pajjiżi fqar u r-riżorsi li għandhom li huma enormi biex jaħduhom il-Westu. Palma kienet il-Belġium ġol Kongo. Mxek. Sfruttaw xabanis u għatlu xabanis imsiegen. Palma kisar anka il-reliġjonijiet, il-maġġoranza minnhom bdew bix-xabla. Kien imorru f'pajjiż l-Ispanjoli u l-Portugiżi jidu natives. Conquistadores. Jamduhom l-ewwel, bat jagħtawlhom rashom u jsirqulhom l-artijiet. Ħafna pajjiżi disgrazzjatament bekk beda l-Kristjaneżmu. Għax huma kienu jgħidu li dawn m'għandhomx ruħ. Inftakar għamilt xarejn l-Afrika jena kont il-Kenja u il-Nigeria. Għal-missjoni? Kont il-missjoni ma' gruppi ta' Maltin. Konna tobba, nurses, engineers, għamilna xar sħiħ f'kull pajjiż intellaw ħafna xogħol. U niftakar li soqgħod hemmhekk kien jgħidilna illi jura dokumenti li l-sfijiet kattoliċi kienu jiktbu Ruma u jgħidilhom hawnhekk hawn nies suwed faħma. U ma nafux jekk għandhomx ruħ. Ma nafux jekk humiex bnedmin. U namduhom biex ikunu ċerti għalmenu jekk huma bnedmin ikunu mamda. Imma fl-Afrika hemm preġudizzju enormi kontra kull min mhuwiex skont il-fema tal-maġġoranza dak li għamlek raġel. X'jekk inti tgħid il-familja tiegħek jiena omosessuali pereżempju, jaqtluk. Issa dal-Papa li jinkollu jitkellem aħna knisja ta' kulħadd. Kulħadd għandu postu fil-Knisja. Il-Knisja qedem biex in-nies iħossuhom maħbuba u aċċettati. Il-fatt li ta' u semmija fil-pubbliku għal għana naqblu li l-assisin jista' jagħti l-barka li l-kull min jitlabilu. U anke kien omosessuali, anke min jinien biex niġġudika il-rapport ta' daw it-tnejn omosessuali jew lesbjani, min jinien biex niġġudika li maħabba tagħhom. Ma jisu mux kol ħadd taċċettaħħa. Illi il-maġġoranza tal-isfijiet Afrikani frott tal-kultura Afrikana li għandhom dal-preġudizzju kontra l-omosessuali, għandhom homofobja inkredibbli. Il-maġġoranza minnhom ħadwa kontra l-Papa. Anki hawnhekk. Għaw Malta uħud. Imma l-maġġoranza le. Maġġoranza le, imma s-sib assis individu u għet minnom tal-qorti u għal-axħa ġi akkużat serjament bħala hate speech. Ne, jena fem, jena fl-opinjoni tiegħek kulħadd jagħmel li jrid u ħadd mujiet biex joqta' l-ordnijiet ta' ħadd ieħor u ġifieri. Le jiena nimmen li kulħadd għandu dritt jażel għażla li jridu, però l-libertà tiegħi tieqaf meta tilfes il-libertà tiegħek. Xejn ma nistax jiena rrid nagħmel li rrid u naffeċ il-libertà tiegħek hekk le. Hekk le, ovvjament. Imma sakemm ma tkun qed tiddejqa l-ħadd. Eżatt, inta ma rrid fil-ħajja provata tiegħek. Xtaqt insaqsik,
meta minn 1933 għax ġi li diskutejta ma xaqassi, so ġeneralment jisom ħadd ma jtini naqa risposta fuq għadha ħaġa. Minn 1933 sa 1945 il-fajs tal-Knisja huma sigriti. Ħadd ma għandu aċċess għalihom, għas jekk titlob permess. Ġifieri ġieli anke qas il-Papa ma għandu aċċess għalihom daw. Għax il-Papa jagħmel terminu u jispiċċaw daqshekk, allura ma jkollux aċċess għalihom. Daw qegħdin sigriti ma jistgħux jinfetħu. Tajt l-arkivji tal-Vatikan, huma miftuħa għall-istudjużi? Neta, minn 1933 sa 1945 ħadd ma jista' jċċedi għalihom. Safina fjena fetħu ta'? Fetħu minnu? Ija. Jina naf studjużi li marru hemm u sabu ħafna dokumenti. Il-Knisja jekk tibżam il-verità, tfisser li mhix il-Knisja vera. U l-verità titfittixha. Per esempio dak li qalu fuq il-Papa Piju XII, li kien favur Hitler, kien jappoġġa n-Naziżmu. Id-dokumenti kollha tal-arkivji tal-Vatikan infetħu. Infetħu hija? Ija, mela. Kemm millhomx ħafna mela. Issa ftit żminilu kienu sigriti. Issa fejna fin hemm terminu sa kemm ikunu sigriti minn għalija ma nafx kemm 10 snin li żjed, imma illum 80 sena kienu żgur. Imma illum inqasta. Ta' żmien il-gwerra nfetħu żgur, ta' żmien il-Piju XII nfetħu żgur. Imma hemm tad-Duċe lu fuq del-Duċe mhux qiegħda tidher. Hemm ir-records fuq affarijiet oħra għax inti fin-1933 ġo maġenta waqa' UFO u nġabar u Mussolini taħ lill-Vatikan. U l-Vatikan għax fejn tiżomm u fejn post sigur. Il-Vatikanu u tawħ il-Vatikan. Issa minn hemmhekk kif intrebħet il-gwerra mill-Alleati, il-Vatikan bat għall-Amerika u l-Amerika ħadu dal-oġġett minn hemmhekk. Issa hemm ħafna minn dil-biċċa tax-xogħol min-naħa tal-Vatikan qiegħda magħluqa, ħadd ma jista' jaċċedi għaliha, imma min-naħa tal-militar hemm xi karti jiġru. Fimt għalhekk qiegħed tipo dik il-biċċa qiegħda sigrita, daw kienu jafu bihom ħafna qabel. Jafu bihom min? Il-Vatikan. Il-Vatikan bħal min jgħid l-Kurja. Il-Kurja hemm xi 150 nies jaħdmu, meta jgħidla il-Kurja tajtek, il-Kurja min fil-Kurja u xi awtorità għandu li jgħidlek. L-istess il-Vatikan huwa magħmul minn amministrazzjoni li pratikament hija internazzjonali. Sa ftit snin ilu l-maġġoranza kienu mill-Italja għax jitkellmu bit-Taljan. Imma di l-istorja tal-UFO li għabdu xi dokumenti fejn kien involut Mussolini. Di għedha fil-Kongress Amerikan. L-ewwel darba li smajta jien. Għedha fil-Kongress Amerikan, ġifieri qed tiġi qed jiddiskutu fil-Kongress Amerikan bis-serjetà kollha. News, ġifieri l-aħbarijiet li ma jasalx. Top il-fiction. Le, mhix fiction. Għandhom problema l-Amerika kbira bħalissa. Problema enormi. Inti ma tafx li l-pilots intaqgħu ma' UFOs waqt li kienu għedin fuq training. U fuq kif tkellmu daw? Xiġifieri, ma tkellmux. Prima lingwa. Ma tkellmux. Inti jekk Għaddi ħarsu lejn xulxin. Jekk jiena mmur ġol il-buskett u nara nemlu, mhux ħanqaf inkellmu. Ġifieri dan ta' ma nemlu. Għalina naħseb li nemmelu aħna kieku ilhom li ġew komunikaw. Ma naħsibx li qegħdin on the same plane bħala intelligenza. Din id-tip ta' dinja tal-UFO hija iktar mimlija fiction mill-realtà. Le, faħder hemm il-videos minn Nimitz, hemm videos minn fuq mill-art ġifieri, minn fuq destroyers, hemm records tar-radar. Hemm ħirġinet jitkellmu. Ilha għaddejja di bdiet mid-2017. Jina rajt video ta' daw isom bħal tal-film sek, isu tifel, brasu kbira.
bil-ġisem abjat. Santa Faustina, mux Santa Faustina, Santa Teresa d'Avola jista' jkun li kellha encounter, jista' jkun. Għax għandha key points kollha. Għandek dritt għall-opinjoni tiegħek, però prove it. Għandek figura li mhijiex ikbar minn 3 piedi. Kella xi ħaġa u għamla ispezzjoni. Ġiri xi nano kien da. Eżatt. Kien nano. Il-ġilda tiegħu kienet qisha bħal ta' żrinġ, qalet. Kien hemm riħa ta' salfer xi żjed. Kellu wand li beda jdaħħalha ġomni ħera ġo ħalqa beda jeżamina letteralment. Jiġifieri jista' jkun li hemm xi ħaġa. Dejjem jista' jkun hemm xi ħaġa, però bħalma għadna fil-bidu. Kulħadd għandu dritt tal-opinjoni tiegħu, però you have to prove it. U dan l-affarijiet li għadli għadek ma provajt li xejn. Issa norik wara l-programm, fader. Norik naqra x'inhu għaddej mela. Għax hawnhekk il-problema kif qed inti l-informazzjoni bħala l-Ġażira. Dik l-unika sors li tiġi sura ta' nies hawnhekk. Imma mbagħad l-unika sors biex inkunna nafu x'inhu jiġri fid-dinja tal-UFOs u l-Kongress Amerikan huwa l-internet, il-YouTube. Ma ssibx fuq ix-xandir. Ma jtuk xejn. Assejdu sma qed jiġri hekk fil-Kongress Amerikan ta'. Però tkun fair enough li kull min jgħid opinjoni tara x'awtorità għandu. Per esempio, Don Brown kiteb ħafna affarijiet fuq il-Knisja Kattolika, and it's all fiction. Mbagħad ħarġu films, Devils and Demons and Angels, u ħafna minn daw. Imma huwa fiction, u toħgos tarom bħala fiction. Imma min jemmina mbagħad. Da mhumiex fiction fader, ta' ġifieri jekk jiena efhem jirrajt xi ħaġa stramba ġifieri ma kontx waħdi. Ma jfissirx. Għand il-video li kien hemm ħada bħala xi ħaġa reliġjuża u ma nafx kif jinduna bihom u jkunu jaf li qegħdin hemm u li huma xi ħaġa reliġjuża jiena ħadta bħala xi ħaġa teknoloġika, dik id-differenza. U teskludi id-delijiet jew id-dawl u lobb id-dawl. Lex lobb id-dawl, da jiena da letteralment kont qed nara hekk, ġifieri mhux hekk kont qed nara. U kienet fil-baxx, kienet viċin tiegħi, rajt il-movimenti tagħha x'kienet qiegħda tagħmel. X'kienet qed tagħmel? Kienet qiegħda qabel ma tisparixxi tixal, tisparixxi, jiġifieri ma teqpax fir-realtà tagħna u terġa' tiġi hekk, bum. Mbagħad terġa' tagħmel l-istess, tirrepeti l-istess ħaġa. Mbagħad kif qabdet tiela inti mill-bot taraħħa iddur. Jisa ddur il-ħaġa. Għalhekk ta' ġuża mefsu. Ma kelmitek din xi. Le ma kelmitniex, jien li kun hemm. Ġiet tagħmelha biex tara lilek. Da li kien ikun hemm miegħi, kien jgħid li rajt UFO lem, rajt UFO fuq il-Knisja, kont lalqa rajt UFO. U jien ma kontx nemmnu da xil-lossja tiegħi kont ngħid. Jiena meta kont żgħir ta' xar snin kont rajt UFO, fit-2009 rajt UFO u ieħor, allura għaddew 12 sena. Dak kull ġimgħa kien jiġi jgħid li isma' rajt UFO hemm. Ija, min jara Anġli. Ma kontx nemmnu, ejwa li Anġli. Għalli ħanġli, dik ħaġa inkredibbli, da mhux bħal Anġelik, irrid jagħmel reklam u rrid jiddaqqas, irid jidher. Anġelik ma rridx jagħmel reklam, jien nemmel Anġelik għalkemm ma naqbilx miegħu. Jemmel hu sinċir. Imma il-fatt li jien sinċir ma jfissirx li jien qed ngħid il-verità. Ifisser mhix inqarraq. Kien qed nara xi ħaġa, jien qed nara xi ħaġa. Tant kemm ħaldib fiha jien il-ħaġa dil-ħaġa li naf l-istigmati xi jkunu kollox men. L-istigmati huma impatt radioattiv, bħal meta xi ħadd ikollu radioactive exposure u ħar ikollu. Tgħid Padri Pio huwa kellu l-istigmati tiegħu huma. Padre Pio questionable. San Franġisk le. Dik id-differenza, għax San Franġisk għandu il-key points kollha. L-Anġlu kien kiefer miegħu, l-Anġlu laqtu brace of light that protrude back, jiġifieri, id-dawl ma jmurx lura, id-dawl jekk waddabtu pup jispiċċa jitlaq. Da dawl laqtu u reġa' mar lura. Għandu l-key points kollha, l-istess storja bħal ma ġralu Franġisku, ġrat lil wieħed fil-Brażil. B'kollox eżattu daqqas bibja għandu ġo dal-post il-Brażil. Fimti ġifri ma setax ikun jaf bl-istorja ta' Franġisku, impossibbli. Hemm ċertu stejjer li jiena qed naqbad pattern
fejn tara f'dar rakkont bħal ta' Franġisku hemm rakkont ieħor fil-Brażil, bħal dak ir-rakkont fil-Brażil hemm rakkont ieħor sqallija ftit il-pass il-bot minnu, u bħal dak ir-rakkont naf bniedem ieħor Malta li hu kitarrist u famuż u l-isla laqtu dawl. Ġifieri kullum kien il-fenomenu, maħniex speċjali ngħidu aħna xejn, għalhekk kien ġuża in a way nemmena. Għax l-istess ħaġa li ra l-qassis u jiddiskrivi l-qassis rajta jien, għax mill-botta raħħaddu. Għastarak il-video għalli. Għax tkun nisraħni tara jew anka pajjiżi mhux insara. Jien naħseb li tkun humble, li tkun umli. Meta tkun umli naħseb jidru. Tkun umli biżejjed, ma nafx, hekk qed ngħid. Jien qatt ma rajthom, forsi għax minix umli. Diffiċli nkun umli. Irid ikollok qisu pakkett mill-lider daw in-nies li jaħdmu l-għalqa u jkunu umli ħafna. Jisu hemm xi ħaġa din dejjem insemmija, Mirko jgħidlu lex inti tgħid kif qed tipprova tqabbelhom dal-affarijiet. Imma jisu hemm xi ħaġa min jaħdem l-għalqa u Mirko ġieli daw. Mirko ra l-Padre Pio bid-dawl jixal fajneħ. Bis-sejta Mirko. Kont qed niżajri. Kont għadek żgħir. Ismani, jiena ma nemmen f'xejn, jiena ktajdli għalfejn eżistu jien ngħidlek li mix-xejn ħloqna aħna. Jiena ma nemminx li rajt li għajnej Padre Pio kienu qegħdin hemmhekk b'interċessjoni ta' Padre Pio, jiena konvint li moħħi jagħmel ġieli totalment. Naqbel miegħek. Speċjalment meta ħankun onest miegħek jien fittixt ħafna fuq Padre Pio. Kull kolli nilab il-flus jekk kienx onest jew kienx frod ngħidlek li kien frod 100%. Trolli ġifieri? Ġifieri daka hemm dokumentarju ta' Massimo Polidoro. Daħal ħafna fid-dettall. Ta' Padre Pio għalfej u it-timing u anka eżaminazzjoni xjentifika ta' x'inhuma. Kulħadd għandu dritt jgħid li jrid, però you have to prove it. Li dal-dokumentarju vera tajjeb għandu ħafna informazzjoni xjentifika fih jikkwota s-sorsi. Il-Kolumbja hemm The Lights of San Pedro. F'dal post xi nies inħarqu u kellhom l-istess stigmati. Bħal ma hemm ir-rakkont ta' Franġisku. L-istigmati huma xejn iktar ħlief radio impact minn dal-fenomenu. U jekk toqgħod tinnota daw li kellhom fi żmien, eżempju, kif ħanaqbad infehmek. Daw ma stawx jiddeskrivu oġġett teknoloġiku għax ma kellhomx dak iż-żmien. Allura kellhom iddiskrivewh bħala kif se jinterpretaħ moħħu Franġisku l-Anġlu kien kif miegħu. Hekk hemm miktub hekk jew le? Madu huma l-istess. Huma stejjer ta' kemm? 1500 sen ilu. Ejwa xaġek. Xaġek kien. U 1500 sen ilu kull fenomenu li ma kienux jafu jispjegaw kien jgħidu li hu miraklu. L-istess il-mirakli li għamel Ġesu. Il-mirakli li għana jisum pala mirakli ħafna minnhom kienu jew mart mentali, jew kondizzjonijiet mentali. Marija ma jbiddilli xejn mill-faxxinu li Ġesu għandu għalija. La jina fimtu l-punti għak u għalek nammerak men. Tipo, inti iktar fuq il-fidi li kif il-guidelines li juża Kristu milli kif naqbad ngħidlek tieħu l-affarijiet to the letter bħal kien jagħmel mirakli u affarijiet kbar. Jiena naraħ bħala. Ġesu kien jagħmel mirakli ma. Naraħ bħala chemist. Mela kif tkun chemist mhux mirakli tagħmel. Kull miraklu u hekk kien hemm ħafna psychosomatic illnesses. U għans li inti tfejja is-soma il-psike. Il-psike, placebo effekt. L-effett ikun kiena mutu għax kelli trauma u nsib healer li nemmen fih però. U jieni niffaċċja dik it-trauma ma nibqax iżjed mutu.
imma naħseb li kien herbalist tajjeb ukoll u chemist tajjeb ukoll minn li jidher. Ukoll jista' jkun ukoll imma għalija Kristu jiena ma jaffaxxinanix bil-mirakli li għamel. Saftet żmien li ma konx nemmen li jeżisti ta'. Mbagħad meta bdejt nara di l-istorja. Kristu jeżisti tajt. Għax 200 sena qabel kien storiku li Kristu jeżisti ma. Le għax kontrajt teorija li kif naqbad ngħidlek, tefatni fuq triq oħra u għedt mela di ħadu minn fuq din l-istorja għax 200 sena qabel Kristu kien hemm ieħor li jagħmel l-istess ħaġa viċin tiegħu, ma mhux l-istess. Imma ma bdejt nara dijaw meta bdejt nitkellem marrik u tani aspett ieħor. U qed tistja naħseb li vera eżista mela. U spiċċajt ħal ġo rabbit hole. U naħseb li jeżista, ħanejtek. Tħalt fl-rabbit hole xi ġifieri. Tibda għax jiena għandi OCD mbagħad jekk naqbad ħaġa, fimt ngħid irrid nidħol dik fiha. Allora tħalt fija l-axħar u jisu Kristu stage il-dijaw l-sallab, l-istoria l-sallab jisa kienet staged. Jek inti tara il-film li ġi projbita Malta, The Last Temptation of Christ, ta' Scorsese, Martin Scorsese. Martin Scorsese, ostja. U jek inti rajt il-film Silence, ta' Martin Scorsese u koll. Den ma żewġ films. Silence huwa wieħed mill-iktar film kattoliku li qed tagħmel Martin Scorsese. Dan jirrakkonta storja ta' mentor Ġiżwita u li mar il-Ġapan biex jikkonverti lin-nies hemmhekk u sar Buddist mbagħad. Sar bħalhom, iżżewweġ u kien jgħix bħala Buddist. U żewġ studenti li kellu il-Portugali u l-Ispanja ma rridux jemnu li il-master tagħhom dak li kien the ideal spiritual leader tela hemmhekk biex jikkonverti l-ħadd u jikkonverta huwa stess. U marru daw iż-żewġ żgħażagħ Ġiżwiti biex iltaqgħu miegħu. U marru villaġġ fejn l-Inkwiżizzjoni Ġappuniża huma kienu jqisu l-Kristjaneżmu bħala xi ħaġa straniera, barranija li tipprova tidħol u tikkontamina l-kultura Ġappuniża. Allura kienu kontra r-reliġjoni x'kienet ippreżentata bħala xi ħaġa barranija, xi ħaġa minn barra. U daw iltaqgħu miegħu ma' dan il-master tagħhom għallilhom ma xi konverta u huma baqgħu hemm il-Ġapan u qed minnhom qatluh u ġaluhom il-villaġġ li kienu insara, ġaluhom jirfsu stampa immaġni tal-Madonna, jew kurċifiss. U minnhom beżaw u għamlu hekk, oħrajn irrifjutaw u spiċċaw martri. Anke hekk il-martirju kien terribli, kienu jorbtuhom f'bambu met u jitfawhom il-baħar biex jerqu u jifgaw hekk. Biex ma jitilawx il-fuq. Biex eżatt, biex ma jgħixux. Imma jien poġġini fi kriżi dan il-film Silence għax fi żmien il-gwerra, fi żmien il-faxxisti, meta Mussolini talab lill-professuri tal-Università u kull min kien jgħallem fil-iskejjel tal-gvern biex jiddikjeraw li huma jaqblu mal-faxxiżmu. Il-faxxiżmu huwa tajjeb. U mill-Vatikan qalulhom tistgħu tiffirmawha però żew istituzzjoni mentali ngħidu lana fil-morali li
li l-ek najdlek jina naqbel miegħek, mentri f'qalbi ngħid jiena ma naqbilx miegħek. Trid nifirma biex inkompli insalva l-familja tiegħi, eċetera. Allura kif dawn in-nies li mitu martri ħallejnihom imutu martri mentri daw il-professuri għadnilhom u hija firma basta l-intenzjoni tiegħek hija tajba. Nista' nieħu maġni u ngħid jiena hija biċċa karta, hija biċċa karta pesta u il-fatt li qed nirriġetta ma fissirx li jiena qed nirriġetta dak li tirrappreżenta. Eżatt. L-istess bħalma kienu l-ewwel martri insara kien jgħidulhom inċensa u l-allat folozz. Nistgħu nagħmel ftit irmiet u jgħidu wara hocus pocus. Imma allura daw id-double standards li idejquni. Jien fil-verità meta nibda nara. Sinċerament dal-film minn raħ huwa terribbli, għaliex inħallu villaġġ sħiħ imut martri. Meta stajna ngħidulu ħares, inti billi tneħħi dik l-istatwa, statwa tirraġetta mhux dak li tirrappreżenta, bħalmin għandi ritratt ommi tgħidli qattaw. Ma nux gost inqattaw, imma mhux ritratt. Il-memorja laqgħu. Eżatt. Ma l-memorja tibqa' f'qalbi. Mhux hekk. U l-istess The Last Temptation of Christ, meta ġi projbita Malta, ma daħalx Malta, jiena mill-żmien kont nikklassifika il-films. U konna nagħtuhom rating da tajjeb għat-tfal, da għazzazax, da l-adulti, da mhux tajjeb għall-adulti u ħażin għal kulħadd. U The Last Temptation of Christ ma għalewx jidħol Malta. Għax għajjem problema teoloġika. Meta Kristu fuq is-salib skopra jekk ħajtiva sal-aħħar. Il-Kristjaneżmu se jiġri wara u fismu jisiru battalji ta' reliġjon. U in the name of Christ ikun hemm l-Inkwiżizzjoni. U in the name of Christ evil ħadd m'għandu ebda dritt li tajt evil. Jew tippritka kontra t-talim tiegħi. U salvazzjoni biss fil-Knisja Kattolika. U barra mill-Knisja Kattolika m'hemmx salvazzjoni. Daw kienu ideat komunissimi. U f'dan il-film, meta Ġesu kien fuq is-salib, għalinek ħanajtiva ħanippermetti dawn l-inġustizzi kollha li saru u se jsiru fismi bħala reliġjon. U niżel fuq is-salib u ma rjiex mal-Madalena li hija fiction. Imma dal-film ġi projbit. Kristu kien Alla, imma kien ukoll bniedem. U bħala bniedem kien jibża, kien jitwerwer, kien jitlalu, kien jitbiżlu. Umanu, xinu? Eżatt, kien uman bħalna barra. Kellu tfal ukoll. Ma nasibx, l-istess kulħadd għandu dritt jgħid li jrid. Però pruvitu. Jekk jiex ma daw dik is-setta u x'inhu jgħidulhom bħalissa. Jekk għax kien hemm teorija li kien mar jgħix ma' insomma. Jekk mar hemmhekk żgur li le. Imma x'aktarx kellu tfal ukoll. Ma pruvit. Għandek dritt, però pruvit. Kemm għandna ħin, bro. Għallu ma ħallux ħafna. Ma mux jisparanna fal-il-kull. Narrilek poezija li ktib. Ħalli, ħalli. Minuta. Mela nalqu bil-ktib, mela fader. Ma jina ħarriġ dan il-ktib, ismu Għażilt imħabba ġdida. U il-faċċata tiegħu hemm dik is-siġra li hemm fit-triq ir-Rabat. Issa mietet tidherli. Mela. Imma ħadd ritratt u ġibta fil-faċċata.
Umbat għandek il-Charles de Foucault u Mother Teresa u familja sabiħa. U dak ktibtu għalija dal-poeziji. Umbat. Dik il-poezija kif, ra? Imma ktibtu għalija għax gost nesprimi dak li nħoss. Il-ħolma tiegħi ħanilek xi ktibt fl-introduzzjoni tiegħu dak ktib. Li tħawel siġra li tikteb ktib li twellet tarbija. Dawn ma tliet xewqat kbar li kull bniedem jixtieq iwettaq f'ħajtu. U jiena għamilthom it-tlieta. Jiena ħawelt siġra, niftakar meta konna l-iskola primarja tal-Furjana kienu ħaduna biex nizraqu siġra bħala tfal fuq il-fossos tal-Furjana u mbagħad neħħewa siġra siġar li nikteb ktib irnexxieli u li nwellet tarbija irnexxieli wkoll. Issa kif irnexxieli nagħmilhom daw it-tlieta aqra ktib għaxin kella jies. Għażilt imħabba ġdida. Meditazzjoni fuq il-5 Vanġelu, Colin Apap. U għadam il-poeziji nixtieq nidedika lilek li tajtek. Nixtieqlek ħabib. Jisema. Nixtieqlek ħabib. Għaliex inħobbok ħabib. Nixtieqlek li tbati waħdek ħafna drabi. Nixtieqlek li tħossok waħdek, abbandonat u mitluq. Saħansitra minn dawk li tħobb u fdajt ħafna. Nixtieqlek li tħoss l-uġieħ tal-mart fiżiku. It-tawwiċ. Waħdek f'sodda mimli mart. Fejn kull ħoss u dawl idejqek. U kull kelma li jgħidulek biex ifarġuk tħossa vojta u bla sens. Nixtieqlek il-fjask, l-insuċċess li tħossok umiljat. U muqqad ċajt quddiem l-oħrajn li tistħi. U tkun sfurzat li tingħalaq waħdek bil-mistħija. Nittama ħabib li tħossok bla ibda valur. Vojt. M'għandek xejn xi tajt. Afdat biss fejn jaqbel l-oħrajn biex jużawk. Fejn kull kelma li tgħid tiġi interpretata ħażin u mħares b'suspett. Nittama ħabib li tifhimni. Għax inħobbok nixtieqlek biss ħaġa waħda. Li jien stess tkun taf kemm tiswa u kapaċi waħdek tibqa' sod. Thank you. Fimta? Fimta. L-ewwel biċċa qrajt l-ewwel. L-ewwel biċċa u waqaftem. Luis Gallia li konna l-Università flimkien. Luis Gallia kien student miegħi l-Università. Għamna 8 snin aħna l-Università. U Luis kienet jagħmel il-BA miegħi u mbagħad kompla l-liġi. U mbagħad daħal fil-politika, sar segretarju tal-Partit Nazzjonalista, ħadem biex jitneħħa Borċ Olivier, eċetera. Insomma għandu storja interessanti ħafna. Jekk tistidna naħseb jew gost. U batlu kopja ta' dan il-ktib. Għatlu għajdli x'taħseb. Għalli rajtu ta' għalli l-iktar li oġbitni kienet nixtieqlek ħabib. Għaxturi ħafna darba nis. Ila. Naħsbuhom
li noqogħdu nfisduhom ħan nibnu l-hom sinsla. Ma titħallihom anke jaqgħu. Basta ma jweġġawx. U tgħinhom uqumu. Imma jekk ma taqax ma tifhem xejn. Ekku, ma tkunx isfel fil-qieħ, ma tkun taf xejn vera. Ma meta tkun jingħid is-salib tmux tfittxu. Is-salib jiġi. Is-salib jiġi. Però meta jiġi ifhem is-sens tiegħu. Għax jekk ma tifhimx is-sens tiddispra mbagħad. Perk tifhem is-sens U inti tfit-sponsor u fader għal-ktieb. Jekk jista' jkun għaliex għandek xi wieħed? Le, mhux insaqsu aħna jekk hemm xi ħadd il-kodba dejjem ikunu interessanti. Forsi nexxinna naqrawhu. Nispera. Għandi set ta' poeżi bħal dawn kemm bil-Malti u bl-Ingliż ma hemmhekk ġaluk taħseb dik l-iskop. Kultant nikteb il-tal-ħut imma. Ma menx ġojt nkun jeddaħna. Għallik mill-UFO. Grazie, Fader, tal-istudju. Jen nawguralek. Thank you, Afla. Silli għal-Mirko, intelligenti dak il-raġel.